L-Università ta' Cambridge se tkun qiegħda tevalwa s-sitwazzjoni tat-tagħlim tal-lingwa Ingliża fl-iskejjel f'pajjiżna. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet li preżenti għaliha kien hemm il-Ministru tal-Edukazzjoni Evalwat u diretturi minn Cambridge University. L-Università ta' Cambridge permezz tal-esperti tagħha se tkun qed tara l-metodi ta' tagħlim tal-Ingliż mill-għalliema fl-iskejjel tagħna. Dan biex wara analiżi fil-fond l-esperti joħorġu b'soluzzjonijiet għat-titjib fil-livell tal-Ingliż. Dwar dan tkellimna ma' Martin Robinson, assistent direttur fl-Università ta' Cambridge. What we can do, bringing in our expertise of working with other ministries around the world and our alignment with international standards, is actually to look at the Maltese situation in comparison to other countries and kind of looking at international standards. And then we can work very closely with the ministry in looking at a whole package of reform. Il-Ministru qal li f'pajjiżna ilha tikber il-ħtieġa li tkun indirizzata l-problema ta' kif l-istudenti ma tantx qed imorru tajjeb fil-lingwa Ingliża. Dan ħareġ aktar biċ-ċar mir-riżultati miksuba mill-istudenti fil-livell ordinarju fejn fl-Ingliż 60% biss tal-istudenti ġabu minn grad 1 sa 5. Fid-dawl ta' dan, id-Direttur Ġenerali tal-Kwalità u l-Istandards fid-Dipartiment tal-Edukazzjoni Ian Mifsud tkellem dwar il-ħtieġa tal-proċess imħabbar. Sissa għadna qegħdin nitkellmu forsi mhux dejjem b'mod illi nistgħu nispeċifikaw dejjem anke il-problemi bl-eżatt minn fejn ikunu ħirġin u kif nistgħu allura nindirizzawhom. B'hekk il-ħtieġa illi nikkolaboraw ma' entità illi għandha esperjenza kbira f'dan il-qasam li tkun tista' tgħinna nidentifikaw dawn il-problemi bl-eżatt minn fejn ikunu ħirġin. Il-Ministru Evalwat ħabbar ukoll li s-sena li ġejja il-Gvern se jkun qiegħed joħroġ politika lingwistika li se twassal għal strateġija. Għal pajjiżna il-lingwa Ingliża tilab irwol importanti ħafna, fost l-oħrajn biex inkunu kompetittivi fid-dinja tax-xogħol u l-investiment.